Projects Malta irċevit żewġ sottomissjonijiet brabta mas-sejħa l-proposti għad-diżinn, bini u tħaddim ta' parkeġġ taħt l-art fil-Mosta. Sejħa li kienet ħabbret f'Settembru li għadda u li l-iskop warajja u li fil-waqt li tkun indirizzata l-problema ta' parkeġġ fl-istess lokalità, bis-sem tal-privat jinħolqu iktar spazju miftuħ għall-pubbliku. Fi stqarrija, Projects Malta qalet li ż-żewġ sottomissjonijiet daħlu mingħand City Square Parking Joint Venture u Express Car Parks Joint Venture. Il-pass li jmiss f'dan il-proċess li huwa immirat biex joħloq ħajja ta' kwalità aħjar b'mod speċjali lir-residenti Mostin huwa li jkunu evalwati ż-żewġ sottomissjonijiet. Wara din l-evalwazzjoni ikun imħabbar l-offerent preferut. Blan aħħari jkun li minn barra li jinħolqu spazji ta' parkeġġ jiżdiedu wkoll iż-żoni pedonali fiċ-ċentru tal-Mosta. Min-naħa tiegħu sa issa l-Kunsill Lokali tal-Mosta esprima appoġġ għal dan il-proġett. Barra minn hekk kien twaqqaf kumitat tekniku li jinkludi l-Arċidjoċesi ta' Malta biex ikun assigurat li ma ssir l-ebda ħsara fuq ir-rotunda. Kumitat li se jkun qed jiġi kkonsultat fuq il-proposti li daħlu. Għalkemm jirriżulta li minn studji li diġà saru m'għandux ikun hemm problema bil-fatt li r-rotunda hija mibnija ftit pass il bogħod minn fejn jista' jsir il-proġett.